Fl-aħħar 3 snin inħarqu 452 karozza li 175 minnhom tqabdu apposta. Ċifri li kiseb One News mill-Korp tal-Pulizija juru li fl-ewwel 11-il xahar tas-sena inqerdu 148 karozza li kważi 60 minnhom inħarqu apposta. L-aktar sena li fija nħarqu karozzi kienet is-sena l-oħra meta nħarqu 178 karozza li 72 minnhom tqabdu apposta. L-akbar ammont ta' karozzi li tqabdu apposta kien f'Ħalqormi, segwit minn Bormla u l-Ħamrun. Id-direttur tal-Assoċjazzjoni tal-Kumpaniji tal-Assigurazzjoni Adrian Gallia qal li dawn il-każijiet mistennija jiddeterminaw il-ħlas ta' polozz tal-assigurazzjoni. Qal li mill-investigazzjonijiet instabu traċċi ta' kimika li tqabbat. Insurance companies jagħmlu l-investigazzjonijiet kollha neċessarji kemm tul il-ħajja tal-polza, ġifieri tul il-ħajja tal-insurance policy huwa għaddejja kif ukoll meta tiġi sottomessa claim. Ma nistax niskludu l-fatt li jista' jkollok claims li mhumiex ġenwini, ġifieri jista' jkollok nies illi jissottomettu claim għaliex forsi l-karozza tagħhom jixtiequ jeħelsu minnha b'xi mod jew ieħor. Waqt li saħaq li każijiet ġenwini jingħataw kumpens, sostna li dawn il-każijiet iwasslu biex jiżdied il-ħlas għal polozz tal-assigurazzjoni. Id-Deputat Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colero ikkonferma li fuħut mill-karozzi qed tinstab kimika li qed tħalli effett fuq il-metall maħruq. Il-Fire Investigator jinduna jekk in-nar bedix aċċidentalment jew inkella jkunx tqabbad apposta hija ċara ħafna. Fil-fatt din l-informazzjoni mbagħad titgħadda lill-qorti u lill-Pulizija biex tkomplu investigazzjonijiet tagħhom u jistabbilixxu min kien wara dak in-nar. Is-Sur Colero li huwa wkoll espert fil-qasam qal li n-nar ħall-istorja warajh, anke jekk mal-ewwel daqqatajn wieħed jaħseb li l-evidenza tinqera tal-kollox. Iva, u ġieli anke n-nar stess jitqabbad biex jinħaba reat ieħor, pereżempju xi tkun seraq mill-vettura u mbagħad warajti għan-nar. Aħna min ikun qed jagħmel investigazzjoni jinduna li xi ħaġa tneħħiet mill-karozza biex ikun wara tkun ingħatat in-nar. Żied jgħid li xorta waħda jkun hemm każijiet ġenwini. Electronics xi xort l-electronics tagħha jew inkella hija kawża il għaliex il-magna pereżempju ikollha xi pipe li jkun tġorr il-fuel fih u dana jinqasam u jiftaħ il-kontenut tiegħu fuq partit tagħha li jkunu jaħarqu. Ħafna drabi din tiġi waqt li tkun qed tinstaq. Jew inkella dak kawżijiet oħra bħal meta jkollok xi parti tal-metall qiegħda tħokk mal-oħra u tikkawża friction. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dawn il-każijiet jitmexxew mill-iskwadra ta' kontra l-vetturi misruqa fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali.